Rafael Baranin imur jiltaqa ma' l-Ministru Slovak. X'romanzi joħorġu da? Ma jistax joħorġu romanzi għax m'għandniex tradotti. Minna jgħu. Minna ma t-sistema. Jeħtara l-Iżlanda f'għamlu bil-Malta, żgur. L-aħħar mistoqsija tiegħi fil-fatt għalikom u forsi tuġiba mal-Alex u bagħad ikomplu Alex u Mark u nagħlqu hawnhekk issa. Timmaġinati bħad tkompli bil-Malti, tikteb bil-Malti, il-fatt li tinsab barra bil-Malta, iżommok milli tkompli tikteb bil-Malti, jew ma tistax prevedi tibassar il-futur. Le, ormai ma naħsibx li hija kwestjoni ta' fejn ngħix, hija ħafna għal min qed nikteb. Però kif qed qabel ma nistax nispjega xi ġarni nieħu deċiżjoni għal il-pożjoni tibgħu bil-Malti, il-pożjoni tibgħu bil-Ingliż u bil-istorja. Hija relatata ħafna mal-arrej li għandu f'moħħi, jien niktab ħafna arrej speċifiku. Irid ikolli forsi sejħel għal-muża jew trid l-ispirazzjoni, imma irid ikolli arrej speċifiku f'moħħi li niktab għalih jew għaliha. U t-tieni hija ħafna iżjed random, fis-sens li jekk ġiet li arbitrarja, fis-sens li tiġi jiġi vers f'moħħi u ngħid alright dejna storja u mbagħad nkompli fiha. Però ma nimmaġinax li ħani għaf tikteb bil-Malti. Alex, u mbagħad nagħlqu Mark. Jien kważi laqas naf jekk ħankompli nikteb. Il-proza, għax nixtieq nipprova affarijiet differenti. Graphic novels, film scripts. Ġifieri laqas ma nistax inwiġbek, ma nafx. Id-direzzjoni fejn sejr bħalissa ma tantx turi li ħajkun hemm xi ktieb ieħor ta' proza bil-Malti minni wara dan li jsir xi dwar. Għal żmien twil ħafna naħseb, ma nafx. Xtaqt inżid xi ħaġa ta' malaj. Iva, Għax jiena u Mark għandna sitwazzjoni daqshekk stramba għax naħdmu bil-Malti kuljum. Alla volja ngħixu barra, għandna naħdmu bil-Malti. Li ngħixu barra, iva, imma għadna ma ħadna sens. u anki hemmhekk l-udjenza tagħhom ovvjament hija Malti. Kompletament. Kollegi tagħna Maltin. Mark? Jina, jekk inkompli nikteb, nixtieq inkompli nikteb bil-Malti, għal kemm għandix ambizzjonijiet li kieku għandu ninqara minn udjenza ikbar minn ta' Malta, nixtieq ikun magħruf kieku bħala awtur li kiteb bil-Malti u ġie tradott. Jista' jkun forsi għax jiena mill-iskola tiegħek tal-mistudjar Malti biex nifhem, allura forsi nara bta' mal-lingwa hekk, però li minn dik jien nara l-Malta u l-Malti bħal ħamrija tiegħi li ma nistax neħles minna nkun fejn ikun. U m'għandi l-ebda problema la bl-identità, la bl-klassi tiegħi ġrina, ċettaj dak li jiena Malti u mhix xejn xejn aktar. U għandu wkoll idea differenti dwar kif nara Malta da xejn differenti minn ta' Karlu, jew għalkox differenti minn ta' Karlu Telix. Il-fatt li Malta anke jekk inkun imbiet minna hija dejjem preżenti u mhux patriottiżmu jew nazzjonaliżmu, huwa biss forsi il-make-up tiegħi li f'Malta jiena nara l-affett li jispirawni, f'Malta għandi stejjer ta' nostalġija ta' romantiċiżmu manki wkoll stejjer li huma li għanqluni u li nkwetawni u li mbagħad nindeb dwarhom. Ninsisti ħafna anki fuq il-lingwa, ġifieri naħseb il-Malti għandu potenzjal enormi bħala lingwa bħal kull lingwa oħra u jien interessat li niskoprih bħala lingwa u anki li timbuttalu limiti għall-espressjoni letterarja, għalhekk għamilt dak l-argument lingwistiku wkoll, il-lingwa bħala nuċċali partikolari tagħna, kif aħna l-Malti naraw id-dinja li tara kulħadd. U ovvjament Malta għandha il-problemi oġġettivi tagħhom li jiena wkoll għamil żmien kont nipprova nsolvihom ta' parti x'kelli attivizmu politiku partikolari, imma xi m'għandix din ħaġa li jiena ngħid Malta rilevanti, Malta hija finzjoni u x'nafir. Jiena kull ma ngħid Malta hija Malta u hija l-ħamrija tiegħi. U naħseb li hija kbira biżżejjed, ironikament, biex nebbaħni biex nikteb affarijiet oħra li jmorru lil minna. Jiġifieri ir-romanz li jmiss, jekk nikteb romanz li jmiss, jaf ikun ambjentat il-Venezuela l-argument, però l-ħamrija xorta tkun Malta biex mod jew ieħor. Primarjament mill-lingwa.
nixtieq ngħid li din id-diskussjoni inkludiet lil Alex Vella, Gerard Karshkembri u Mark Vella, però ħafna Maltin illum il-ġurnata li qed jiktbu bil-Malti u li ħossuhom parti minn dan it-tiġdid li qed iseħħ fil-sajlu iseħħ 15 ta' 20 sena fil-letteratura Maltija u ħafna drabi, mhux ħafna drabi, publikaw Malta, nitkellem dwar nisbħa ġo Aquilina, li jgħix fl-Ingilterra, li jktab il-poeziji, Nadja Mifsud, u hemm oħrajn u mhux qed inħares għażed insemmi, ovvjament, l-emigranti u l-aħħar mistoqsija tiegħi. Allura, nitkellem biss dwar dawli telqu dawn l-aħħar 10-15 sena. L-aħħar mistoqsija tiegħi. Għadha inti ħadd argumenta fil-diskors li se tagħmel. Irid titħossok iktar espatrijat milli emigrant. Tista' titkellem l-aħħar minuta fuq hekk? Iva, dal-jumejn tal-lim iktar dwar l-immigranti, biex ngħid il-verità. Jiġifieri l-esperjenza tal-immigrazzjoni kelli idea parzjali ħafna tagħha. U jekk ikollna idea parzjali tagħha mhux eżattament storta għax dak li tista' taċċessa dwar l-immigrazzjoni sfortunatament huwa parzjali minnu nnifsu. Però minnaħa l-oħra jiena naħseb li aħna, jien Alex speċjalment, ma nistgħux ngħidu li aħna immigranti, aħna spatrijati, aħna nies li tlaqna min jedna għal ċertu raġunijiet, tlaqna ċertu indipendenza, u naħseb li ukoll taf tinforma il-mod kif naraw id-dinja u kif nasbu l-filjina, ir-rabta tiegħi ma' Malta, ir-rabta intensa li għandi forsi iktar minn tal-oħrajn, hija wkoll għal-fatt li ma nħossniex it-turufnat minn pajjiżi biex niftehmu, hija ħossni espatrijat, jien għandi sit fil-Lussemburgu jew fuq il-kontinent u sit fuq Malta, saqajja matra u ma nafx fejn jgħat eżatt, u ma nafx fejn għandi nkun jew fejn se nkun. U dik it-tieni world li tkun differenti minn tal-kittib traslokat verament, kittib tal-diaspora li telaq minn pajjiż u raġunijiet differenti. Ġifieri, iktar mill-argument għandi sens ta' mistoqsijiet u dubji għala, però jiċċentraw fuq it-tema li is-safar tiegħi jew it-traslokazzjoni tiegħi hija differenti ħafna minn l-oħrajn u allura tipproduċi anke forsi materjali differenti essenzjalment. Ringrazzjakom u għada ħajkun hemm din is-sessjoni li fiha se jitkellmu Viktor Vella, Frank Zambi, Tudrovnik, Josephine Burden, għalin ġniena tajjar li l-aħħar li tisimgħu fis-sessjoni li jmiss. Grazie.